Programmi oħra mill-laqgħa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq pjanta li narawha ħafna fis-salvaġġ imma f'dan il-kuntest li ħajatina informazzjoni fuq pjanta ta' varjazzjoni differenti. Il-bużbies. Il-bużbies. Mela di ħanikluha. U l-frotta tagħha mhux iż-żerrija. Meta ngħid il-frotta għax tagħmel isa basla ma' wiċċ l-art tikber pjuttost imdaqsa. Tkun bajdanija u għandha tama partikolari. Issa l-bużbies minnu jieħdu diversi xorb alkoholiku. L-aniżetta, il-pernod, u dawk il-tomiet ta' bużbies. Imma da mhux is-suġġett tagħna llum. Issa, biex inkabru mela dawn hawnhekk għandi xitel, mixtri minn nursery. Jekk ħadd kabbar għad-dar dina kull ma tieħu waħda minnha bħal basla. Il-pjanta kull ma settik waħda. Mi iż-żerrija tagħmel ukoll biex ngħidulek? Tagħmel ma di mhux għaż-żerja. Tas-salvaġġ għaż-żerja dina nkabruha għall-basla tagħha. Il-basla tagħha kif għadt hija bajdanija, tista' tikolha nejja jew anke misjura. Għandha toma partikolari, pjuttost fuq il-ħelu u tagħmel tajjeb. Issa biex titkabbar din ma tridx kura speċjali. F'xahrejn tilħaq ukoll. Għandek titkabbara April, tħawwilha f'April jew Settembru. U tikber ħafna imma lin. Le, mhux daqshekk. M'għandekx għalfejn tagħmilha imbeda ħafna minn xulxin. Xorta jekk tagħmilha ġo pott inti jiddependi x'kobor ta' pott għandek. Dejjem trid dak il-10 pulsieri 20 ċentimetru bejn waħda u oħra. U l-ħamrija tkun maħduma tajjeb bil-fertilizzant apposta u anka trid l-ilma kontinwu. Trid ħafna ilma jfisser? Trid is-saqja regolari, ejja ngħidu hekk. Hemm xi ħaġa li attakka imma li jħobba? Dewwa dejjem ikun hemm, ma mhux daqstant. Mhux daqstant. Allura tirnexxi, ġeneralment tirnexxi. Sew. Biex ngħidulek hija faċli biex inkabru għad-dar jew diffiċli? Ħafna le faċli. Faċli ma tridx kura speċjali, resistenti anke għat-temp u ma tridx dak l-attenzjoni partikolari. U l-fond tal-pott kemm irid ikun pressa poco? Il-fond tal-pott dejjem għandek dawk trid 20 ċentimetru ta' għax inkella ma tridx taqbik innifsek. Na le ruq jikbru u l-basla tikber tkun kabbarija wkoll. U ejja ngħidu pjanta waħda, ħtejt ħanagħmel waħda. Trid pott ta' diametru ta' 30 ċentimetru bi 15 ċentimetru fond għal pjanta waħda qed nitkellmu. Waħda għedna li madwar xahrejn idum biex tikber? Iva, f'xahrejn tilħaq ta'. Hija pjanta li tirikmanda biex min għadu kif jibda? Iva, tajba, versatili wkoll. U refreskanti fit-toma tagħha. Issa, dan għandek li jkun jista' jagħmel għandu perjodu ta' xahar jgħid ħanagħmel waħda, nħawwel waħda kull 15 biex ikollu kontinwazzjoni ta' prodott. Tista' tmur għand in-nursery tixtri waħda u Iva, mhux se jpjaċir ħafna imma ma jkollokx għalfejn tagħmel ħafna, forsi magħhom tixtri affarijiet oħra. Tajjeb, nirringrazzjak. Hawnhekk illum tallimna kif nistgħu nkabru il-bużbies, il-fenil, ovvjament differenti mill-bużbies salvaġġ għaliex hawnhekk mhux qed nieħdu ż-żerrija ħanieħdu l-basla, tallimna kif inkabru pjanta li hija faċli wkoll waħda minn dawk li nistgħu nkabru faċilment id-dar. Nirringrazzjakom u nistidnukom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar.